l-iktar ħaġa li tinfluwenza lill-poplu Malti meta jiġi biex jagħżel stabbiliment tal-ikel hija t-tip ta' kċina u l-prezzijiet tal-ikel. Biktar minn 58% jemmnu li l-prezzijiet tal-ikel fir-ristoranti huma għolin. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar minn Vincent Marmara għall-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Ikel ma' 500 individwu, b'400 ikunu residenti f'Malta u l-100 l-oħra jkunu turisti. Meta mistoqsija biex jażlu dwar x'jaħsbu fuq il-prezzijiet tal-istabbilimenti tal-ikel, 58.5% qalu illi l-prezzijiet huma għolin, segwiti b'27.7% li jaħsbu li l-prezzijiet huma moderati. Min-naħa l-oħra l-maġġoranza tat-turisti jaħsbu li l-ikel huwa ta' valur għall prezz. Fil-maġġoranza tagħhom il-Maltin joħorġu jiklu fl-istabbilimenti tal-ikel darba fil-ġimgħa, dan filwaqt li 44.6% tat-turisti joħorġu jiklu darba kuljum u 32.5% joħorġu jiklu darbtejn kuljum. Interessanti kif it-tip tal-kċina tal-istabbilimenti tal-ikel hija l-iktar ħaġa li tiddetermina l-għażla tal-post kemm għall-Maltin kif ukoll għat-turisti. U fil-waqt li għall-Maltin din hija segwita mill-prezzijiet tal-ikel, il-kwalità tal-ikel u l-aċċessibilità tal-parkeġġ, għat-turisti l-kċina hija fl-istess livell tal-prezzijiet tal-ikel u hija segwita mill-lokalità u l-kwalità tal-ikel. Ir-raġuni għalfejn Maltin u turisti joħorġu jieklu fi stabbilimenti tal-ikel hija l-iktar għal pjaċir u divertiment u kienu biss 5.8% tal-Maltin li qalu li jmorru jieklu fi stabbiliment għal xi laqgħat dwar in-negozju. Bħala medja il-maġġoranza tat turisti jonfqu madwar 41 euro kull darba li jmorru fi stabbiliment tal-ikel, filwaqt li l-Maltin jonfqu madwar 49 euro kull xahar. Kif spjega il-Viċi President tal-ACE Matthew Patch. Ħareġ ukoll l-element tal-average spend tat-turist, jiġifieri per visit li huwa mustejjes bħal 41.67 per restaurant visit li qed turi li t-turist tagħna mhux qed imur ċertu livell ta' restaurants, qed imur iktar li casual diners u iktar. Intant, il-konsumaturi ntalbu jwiġbu wkoll dwar il-fatturi li influenzawhom l-aktar meta jiġu biex jażlu stabbiliment minn ieħor. Interessanti l-fatt li l-Maltin jimxu fuq pariri li jingħataw. Fil-waqt li t-turisti jiddependu ħafna fuq analiżi online. Fil-maġġoranza tagħhom il-Maltin jagħtu 5% tips, fil-waqt li 39.8% tat-turisti ma jagħtu xejn. Kenna issue fejn semmit il-mistoqsija ta' tips li l-Malti ħass li t-tips huma importanti per il-percentaġġ kien on the low side, però hawnhekk ħarġet l-element tal-kwalità li isna dejjem saħħu fuq bħala assoċjazzjoni li t-turist isu it-tips ħares lihom iktar mill-aspett iktar baxx, ġifieri l-average ħarġet 3.3%. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ix-Shadow Ministers Adrian Delija u Mario De Marco.